Ir-riżultati rekord li kiseb pajjiżna fl-ewwel sitt xhur tas-sena mis-settur turistiku huwa x-xhieda tal-ħidma li saret u qed issir mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA. Rapportat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd f'intervista mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef li spjega li l-ħidma kienet ilha għaddejja minn 18 il xahar ilu fl-eqgħer tal-pandemija. Ħdimna mal-linji tal-ajru barranin, ħdimna mal-Air Malta u għamilna l-pjanijiet tagħna. Kif jaf kulħadd qatt m'għandniex in-numru ta' flights illi kellna dak iż-żmien, madankollu qed jirnexxielna li jkollna iżjed turiżmu. Dan qegħdin nilħquh minħabba li l-flights li qegħdin jaslu lejn pajjiżna qegħdin ikunu mimlijin. Mikallef sostna l-awtorità taħdem ma' numru ta' influencers u ġurnalisti li jiġu f'pajjiżna biex jesponu lil pajjiżna kemm fuq il-midja soċjali u siti internazzjonali fosthom b'artikli dwar aspetti differenti tal-prodott turistiku ta' pajjiżna. Ma' Karlo Mikallef tkellimna wkoll dwar ir-reklamar li tisir fis-settur sportiv fosthom dak mal-klabb Ingliż ta' Manchester United. Permezz ta' Manchester United qegħdin nilħqu miljuni jekk mhux biljuni ta' fans. Li kieku maħniex assoċjati magħhom, Malta ma kienx tkun ħanajtek fil-mira tagħhom, Malta ma tkunx fil-ħsieb tagħhom għax ma jkunux qegħdin ifittxu dwar Malta. Mikallef semma wkoll il-promozzjoni li saret waqt is-Sela Cup li saret f'Newcastle u li ġabret fl-imkien 4 timijiet mill-Italja, Spanja, Franza u mir-Renju Unit. Waqt li konna Newcastle kien hemm riklamar ta' Visit Malta madwar Newcastle kollu, fl-istazzjon tal-ferrovija, fil-pjazzett, f'postijiet prominenti tal-belt. Kien hemm ukoll kompetizzjoni u reklamar fuq ir-radio ta' Newcastle li hemmhekk għal ġimgħa sħiħa in-nies tar-reġjun semgħu Visit Malta l-ħin kollu. Mikallef tkellem ukoll dwar il-promozzjoni li saret waqt il-kompetizzjoni tal-Giro d'Italja u l-MTA irriklamat ukoll mat-timijiet Maltin tal-futbol li kienu qed jikkompetu fil-kompetizzjonijiet Ewropej bil-logo ta' Visit Malta fuq il-flokkijiet tagħhom. Dan ir-reklamar ħaspinta fl-aħħar snin u ħalla il-frott fit-turiżmu hekk kif din is-sena in-numru ta' turisti fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena huwa wieħed rekord meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2019. Il-prospetti għas-settur turistiku għal quddiem jidhru wkoll sbieħ u li se jkomplu man-numri ta' din is-sena hekk kif Karlo Mikallef spjega l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu għaddejja b'ħidma kontinwa għax-xhur li ġejjin dan bilan prinċipali li jkompli jiżdied it-turiżmu fix-xitwa. Bdejna reklamar tagħna sabiex nżommu turiżmu għaddej sal-aħħar tas-sena u tul ix-xitwa. Għandna inizjattivi ġodda f'diversi pajjiżi kemm ta' reklamar kif ukoll anke ta' partnerships li ħanħabbruhom fil-jiem li ġejjin.